lill-Kummissarju Dalli li qiegħed magħna biex tagħtina din il-presentation. Nirringrazzja wkoll id-Deputat Mexxej tal-Partit Nazzjonalista Sur David Agius u lill-Onorevoli Ivan Bartol li qegħdin magħna wkoll. Insertajna illi ċ-chairperson tal-Kumitat Soċjali Sur Silvio Parnis huwa ma jiflaħx, Dr. Degwara ma tiflaħx, Dr. Silvio Xkembri ma jiflaħx u qegħdin fi żmien fejn. Silvio Grixti, Xkembri, Xkembri, skużani. Grixti, Grixti. Il-Kumitat dwar l-affarijiet soċjali u l-Kumitat Permanenti dwar l-affarijiet tal-familja se nintaqgħu llum mal-Kummissarju. L-ewwel item fuq l-aġenda huwa li jekk jogħġbok inti Kummissarju Dalli tkun tista' tagħtina l-preżentazzjoni tiegħek u nirringrazzja lil Sur Agius u lill-experts kollha li għandek miegħek li ġew magħna. Għal finijiet ta' recording għaliex din ħa tkun live stream mbagħad fuq il- Mezzi ta' xandin inti veterana u jek mandek xalfajna il-għek jinta fl-affari kolla kif jidru nafsu da' xer buttuna l-ħamra speak għalli tkun edha tiġi recorded. Bla dubju mandek xalfaj t-introduċi ruħek għax il-poplu kollu jafek. Grazzi tal-li sebt il-ħinu rġajt etta tamel din il-vizita. Naqdis maħna u koll il-segretarju parlamentari Rozjan Kutajjar illi tamel bieċa xol tajba ħafna u koll. Grazzi. Fidejk, Dr. Dalli. Grazzi, onorevoli Deċellis, kifett inti jina veterana, hawnhekk fil-fatt wara 26 sena ħadt il-kard ta' viżitatur. Jina qiegħda hawnhekk għaliex kont mistiedna għall-Jum Internazzjonali għad-drittijiet tal-bniedem. Ovvjament l-ugwaljanza u d-drittijiet tal-bniedem huma relatati u ngħidlek li l-ugwaljanza hija parti intrinsika mid-drittijiet tal-bniedem fil-fatt huwa prinċipju ewlieni fil-Konvenzjoni Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem u neħu gost nara lill-Malta tavvanza f'dan il-qasam, però naħseb jiena li issa interessati intkom li nitkellmu fuq il-viżjoni u l-linja tal-Unjoni Ewropea fil-qasam tal-ugwaljanza u tal-drittijiet tal-bniedem u għalhekk ħansemmina l-erba' strateġiji illi ressaqt din is-sena l-istrateġija dwar l-ugwaljanza bejn il-ġeneri, il-gender equality strategy fejn din naraw illi nagħtu opportunitajiet daqs sabiex kulħadd ikun jista' jimxi l-qudiem, parteċipazzjoni daqs fil-soċjetà sabiex nużaw it-talent kollu illi għandna fost ċittadini tal-membri stati tagħna. Ħirġa minn din l-istrateġija fis-sena illi ġejja 2021 sa nkun qiegħda nippreżenta miżura li torbot binding measure fuq pay transparency sabiex nkunu nistgħu nindirizzaw aħjar il-gender pay gap illi kif tafu hija ta' 15% bħala average fl-Unjoni Ewropea. Issa din ħa tkun ovvjament ukoll irridu narawha fil-kuntest illi s-sena l-oħra ħarġet id-direttiva dwar il-bilanċ dwar il-ħajja fid-dar u il-ħajja fid-dinja tax-xogħol, il-Work-Life Balance Directive. Il-pajjiżi issa qegħdin jimplimentaw din id-direttiva, issa xogħolna huwa illi naraw kif tkun qiegħda implementata u li tkun implementata fejn mhijiex qiegħda tkun implementata. U ħajkonna din il-miżura issa tal-trasparenza fejn jidħlu is-salarji. Proposta pjan ieħor ta' azzjoni li preżentajt din is-sena huwa il-pjan ta' azzjoni dwar l-antirazziżmu. Dan rrid ngħid li ma kienx parti mill-programm ta' ħidma tal-Kummissjoni, però rajna illi kien hemm bżonn illi jkollna dan it-tip ta' pjan ta'
azzjoni mhux l-inqas ukoll meta rajna x'qiegħed jiġri fl-Istati Uniti u anke l-protesti li kien hemm fl-Ewropa ukoll u semmejnieh propjament il-pjan anti-razzista għaliex qegħdin ninsistu aħna illi u hija xi ħaġa naħseb jiena raġonevoli illi li tgħid illi m'intix razzist, li m'intix razzista mhuwiex biżejjed għax dak huwa passiv illi inti tgħid jien m'iniex razzist, allura jiena m'iżej saħadd ieħor. Le, illi inti mhux biss trid tkun m'intix razzist, imma li titkun attiv, titkun attiva kontra r-razzizmu. Għalhekk qegħdin ngħidu anti-racism action plan, pjan ta' azzjoni anti-razzista. Qegħdin ngħidu f'dan l-action plan illi hemm bżonn ta' bidla ta' kif niffunzjonaw bħala soċjetajiet u li naraw ukoll il-razziżmu strutturali. Għax ħafna drabi laqas biss nindunaw illi nkunu qegħdin inkunu razzisti tant dan ir-razziżmu huwa parti integrali ukoll mill-istituzzjonijiet tagħna u anke allura il-mod ta' kif naħsbu. U meta nirriflettu fuq dawn ir-realtajiet naraw illi ir-razziżmu strutturali u mbagħad huwa wkoll iktar diffiċli biex tindirizza. U għalhekk f'dan il-pjantazzjoni qegħdin niffukaw fuq. U sa jkun qed jinħatar koordinatur Ewropew tal-f'dan il-qasam u wkoll hemm proposti leġislattivi li sa nkunu qegħdin nippreżentaw. Jiena inħares ukoll lejn il-pjanijiet nazzjonali li għandhom ikunu adottati u jiena informata li Malta diġà bdiet taħdem fuq il-pjan tagħha għal kontra il-razziżmu. Rridu naraw illi dawn ikunu adottati li kull membru stat ikollu l-pjantazzjoni tiegħu sas-sena 2022. Xi ħaġa oħra illi ma tantx għandha rilevanza għal Malta hija il-qafas strateġiku għall-ukwaljanza, inklużjoni, parteċipazzjoni tan-nies Roma. Fl-Unjoni Ewropea hemm 6 miljun persuna Roma u għalhekk irridu inkomplu nindirizzaw din ir-realtà meta taraw din ir-realtà tal-diskriminazzjoni qawwija illi hemm fost dawn il-komunitajiet, il-faqar illi hemm, tfal illi ma jibatuhomx l-iskola għax m'għandhomx ilma biex jaħsluhom qabel jibatuhom l-iskola, tfal m'għandhomx iż-żarbun biex imorru l-iskola. Meta jaslu biex li jistgħu jibatuhom l-iskola naraw illi dawn qegħdin segregati fiskejjel, anke fiskejjel fejn hemm per eżempju nies illi qed tfal illi qed imorru ġo dawn l-iskejjel għaliex għandhom problemi ta' mart mentali per eżempju. Ġifieri dawn huma realtajiet ta' segregazzjoni, realtajiet ta' diskriminazzjoni fuq grupp etniku illi huwa tassew żvantaġġat. Hija xi ħaġa oħra, ġifieri din hija dan huwa qafas strateġiku illi ppreżentajna. Xi ħaġa oħra illi għamlet l-Unjoni Ewropea din is-sena hija l-istrateġija dwar l-ugwaljanza tal-persuni LGBTIQ 2020-2025. Din hija l-ewwel darba illi kien hemm strateġija fuq livell Ewropew. Hemm diversi miżuri leġislattivi li joħorġu minn dan din l-istrateġija, per eżempju kontra l-mibeda, favur ir-rikonoxximent ta' ġenituri f'sitwazzjoni taqsim tal-fruntiera, tkellmet ċar ħafna l-President fid-diskors tagħha ta' l-State of the Union fejn qalet a family in one member state is a family in another member state. Jiġifieri minkejja li ma jkunx hemm il-liġi tal-familja ta' membru stat partikolari illi jirrikonoxxi
familja LGBTIQ, dawn id-drittijiet li għandhom fil-pajjiż li ġejjin minnu, minn Malta per eżempju fejn hawn dawn id-drittijiet, jew mill-Olanda fejn hemm dawn id-drittijiet biex nagħti eżempju, meta jmorru f'pajjiż fejn m'hemmx dak ir-rikonoxximent dawn iridu jkunu rikonoxxuti. Għaliex familja fl-istat fl-Unjoni Ewropea għandha tkun rikonoxxuta bħala familja fi kwalunkwe stat ieħor. Jiġifieri hemm daw proposti wkoll ta' leġiżlazzjoni li joħorġu minn din l-istrateġija. Issa hemm qegħdin niffinalizzaw ukoll l-istrateġija għal persuni b'diżabilità. U l-istrateġija qed tkun tafas fuq l-implementazzjoni sħiħa tal-konvenzjoni għad-drittijiet ta' persuni, għad-drittijiet ta' persuni b'diżabilità. Din hija ħatkun issa l-istrateġija l-ġdida fuq il-persuni b'diżabilità, ħatkun iffukata fuq id-drittijiet u fuq il-UNCRPD. Il-konvenzjoni għad-drittijiet ta' persuni b'diżabilità tal-United Nations tal-ġuns Magħuda. Inti konverżent ħafna magħha din. So, dik sa tkun qiegħda toħroġ fil-ewwel quarter tas-sena d-dieħla bħalissa għandna kif għamilna l-evalwazzjoni tal-istrateġija ta' qabel, issa qegħdin nibnu fuq dak li tallimna minn l-istrateġija ta' qabel, qegħdin indaħlu wkoll fl-istrateġija l-ġdida dak li tallimna mill-pandemija għax il-COVID kif tafu tefet id-dawl fuq ħafna inugwaljanzi illi għandna fis-soċjetajiet tagħna, inugwaljanzi kemm fil-qasam tan-nies li qegħdin jgħixu b'diżabilità fejn rajna li jsofrew iktar il-fatt li kienu confined ġo ċertu djar tagħhom jew ġo istituzzjonijiet. Kixfet ħafna affarijiet din il-pandemija, żdiet il-violenza abbażi tal-ġeneru, nistgħu ngħidu dan minn dak li kien rappurtat, però hemm ħafna li ma jkunx rappurtat ukoll, rajna wkoll ħafna fejn jitlu speċjalment nisa illi jaħdmu f'xogħlijiet fejn jidħol care speċjalment, per eżempju, rajna wkoll il-fragilità ta' ċertu kundizzjonijiet tax-xogħol, ta' ħafna speċjalment nisa illi jaħdmu f'xogħol fejn m'għandhomx kundizzjonijiet tajbin u li tilfu ix-xogħol tagħhom ukoll matul din il-pandemija. Ġifieri jekk tallimna xi ħaġa u tallimna ħafna minn din il-pandemija, però xi ħaġa importanti ħafna kienet kemm għatanna inugwaljanzi fis-soċjetajiet tagħna, fis-soċjetajiet tal-membri stati kollha fil-fatt waqt il-pandemija konna qegħdin naħdmu it-tfit mal-membri stati ħalli naraw kif nistgħu. Jiena fil-fatt ktibt lill-Ministri kollha ta' l-ugwaljanza fil-pajjiżi ta' membri stati biex inħeġġiġhom illi jagħtu każ ċertu servizzi u jagħmluhom essential services waqt il-pandemija għaliex kien hemm rajna surge, rajna żida ta' ċertu inugwaljanzi u ta' ċertu diskriminazzjoni li diġà kienu fis-soċjetajiet tagħna, però il-pandemija tellatom iktar fil-wiċċ u rajna li kien hemm żida fihom. Xi ħaġa oħra illi qegħdin nagħmlu kif tafu din hija l-ewwel darba illi l-Unjoni Ewropea għandha kummissarju għall-ugwaljanza, din hija l-ewwel darba illi l-Kummissjoni għandha President Mara, din hija l-ewwel darba wkoll illi hemm kulleġġ tal-Kunsill tal-Kummissarji illi huwa maqsum bejn nisa u r-riġili. Ġifieri dawn huma kollha passi l quddiem fil-qasam tal-ugwaljanza u allura rridu naraw kif inkomplu nsaħħu dan kemm fil-Kummissjoni bħala illi qegħdin naraw bħala personnel, bħala HR
tal-kummissjoni illi naraw illi jkun hemm aktar nisa f'pożizzjonijiet fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet fil-livelli ta' diretturi, per eżempju, dik hija xi ħaġa li l-kummissarju għan flimkien magħna qegħdin naħdmu fuqha biex naraw illi din l-ugwaljanza li issa qiegħda minn fuq naraw illi l-istituzzjonijiet kollha tal-Unjoni Ewropea jkunu qegħdin jinbuttaw lejn din il-parteċipazzjoni indaqs kemm jista' jkun bejn in-nisa u l-irġiel. Xi ħaġa oħra importanti ħafna jiena ngħid li hija idejja idi l-Emminija fejn jidħol ix-xogħol tiegħi huwa li waqqafna task force għall-ugwaljanza fejn inti għandek persuna esperta fl-ugwaljanza f'kull qasam ta' kull kummissarju illi jkunu qegħdin preżenti fil-bidunet fejn qiegħda titfassal policy fejn qiegħda titfassal leġiżlazzjoni, ħalli dawn jagħtu l-perspettiva tagħhom ta' ugwaljanza mill-bidu, miex din il-politika mbagħad jew din il-leġiżlazzjoni titla' l-fuq mbagħad fl-aħħar ngħidu hemm ħa naraw kif sa tolqot in-nies b'diżabilità, ħa naraw kif sa tolqot in-nisa, ħa naraw kif sa tolqot minn l-aspett ta' razza pereżempju. Le, imma mill-bidu nett meta inti qed tiżra ż-żerrija ta' din il-policy, ta' din il-leġiżlazzjoni, għandek persuna li qiegħda tħares minn dik l-ottika ta' l-ugwaljanza sabiex ikonna dan il-mainstreaming ta' l-ugwaljanza. Eżatt, u anke għandek fil-budget, pereżempju, għax minkejja dak kollha li ngħidu jekk inti l-budget ma jkollokx illi qed jara li ikun hemm dan il-mainstreaming, anke l-mainstreaming tal-budget qegħdin naraw. Ukoll qegħdin nużaw il-perspettiva tal-intersezzjonalità, intersectionality, għaliex l-ebda persuna ma hi ħaġa waħda biss. Inti tista' tkun mara b'diżabilità, tista' tkun mara b'diżabilità u LGBTIQ, aħna maħniex homogeni, aħniex kollha l-istess, jew in-nisa kollha l-istess, l-irġiel kollha l-istess. Kollha għandna r-realtajiet tagħna, kollha għandna l-karatteristiċi tagħna u allura biex nindirizzaw l-aspett tad-diskriminazzjoni u tal-ugwaljanza b'mod aktar komprensiv qegħdin nużaw din il-perspettiva intersezzjonali. Qegħdin naraw ukoll li l-quality body sul qafas ta' l-ugwaljanza jkunu imsaħħa fil-Membri Stati għax inutli li nagħmlu l-leġiżlazzjoni u nagħmlu il-policies jekk imbagħad il-Membri Stati ma jkollhomx dawn l-quality bodies li huma b'saħħithom, se nkunu anke qegħdin nipproponu leġiżlazzjoni f'dan il-qasam. U għalhekk ukoll ninkoriġġixxi illi Malta wkoll issaħħaħ dan il-qafas legali ta' l-equality body li sa jsadu l-NCP, però sabiliġi li sa jkollkom sa jkun hemm ħafna aktar saħħa lill-qasam ta' l-ugwaljanza. Fiftit dan huwa more or less dak ix-xogħol illi sar din is-sena f'dan il-qasam, hemm ħafna iżjed xogħol xi jrid isir għas-sena d-dieħla u snin ta' wara, però l-fatt li l-Kummissjoni ħasset il-bżonn illi għall-ewwel darba ikollha portafol għalih dedikat għall-ugwaljanza turi wkoll kemm għad hemm bżonn xi jsir fuq livell Ewropew li mbagħad jinżel fuq il-livell ta' membri stati. Aħna kollha nitwieldu l-istess, ħadd ma jagħżel kif jitwieled, però minkejja dan għad għandna ħafna żbilanċi fis-soċjetajiet tagħna, għandna ħafna inugwaljanzi, għad għandna ħafna diskriminazzjoni, allura xi ħaġa ħażina hemm bil-fors biex hemm bżonn illi anka llum fil-Jum Internazzjonali għad-Drittijiet tal-Bniedem qegħdin nikkommemoraw din il-ġurnata biex inħarsu fej wasalna, x'irridu nagħmlu, x'għamilna ħażin, x'nistgħu nagħmlu aħjar, ovvjament ifisser illi għadna ma wasalniex u baqalna biex naslu għaliex il-ħajja hija kif inhi.
li hemm dawn ir-realtajiet minkejja li ħadd ma jażel kif jitwieled, minkejja li suppost nitwieldu, mhux suppost nitwieldu, indaqs imbagħad naraw illi fil-ħajja ikun hemm ħafna affarijiet illi ma jħallunix illi inkunu indaqs. Mela aħna x-xogħol tagħna huwa illi nagħmlu s-soċjetajiet iktar inklusivi sabiex l-għana ħari huwa li kull persuna li titwieled jekk intix mar, jekk intix raġel, jekk għandikx diżabilità, jekk għandek xi karatteristika oħra, tista' tilħaq il-potenzjal kollu tiegħek. Issa dan għandek inti l-argument morali ta' fairness, ta' ugwaljanza, illi hekk għandu jkun li nimxu sabiex kull persuna nimxu b'mod ġust magħha, għax għandek inti l-ġustizzja u l-ugwaljanza illi huma żewġ naħat tal-istess munita. Għandek ukoll argument ekonomiku illi jekk inti mhux ħalli l-ħadd jibqa' lura, jekk inti ħadd inkludi, jekk inti mhux ħadd iddiskrimina, aktar nies jistgħu jilħu l-potenzjal kollu tagħhom. Mela inti sa tuża aktar talenti. Jiġifieri anke għal pajjiż u għall-Unjoni Ewropea in ġenerali li nimbuttaw il-qudiem l-ugwaljanza u li naħdmu kontra d-diskriminazzjoni tfisser aktar ġid ukoll. Għax inti ħadd tuża iktar minn dak il-potenzjal ta' riżorsa umana illi għandna illi ħafna minna mhux qed tintuża jew qed tintuża ħażin minħabba n-nuqqas ta' ugwaljanza u minħabba d-diskriminazzjoni. Grazzi, Kummissarju Dalli, bħalma taf inti ġejja minn pajjiż li aħna r-riżorsu magħna kull m'għandna x-riżorsi oħrajn m'għandniex, allura dan huwa d-direzzjoni li anke bħala pajjiż irridu nsegwu u nsaħħu, għax iktar ma nsaħħu r-riżorsu magħna tagħna iktar ħajkber u jsir sinjur il-pajjiż tagħna. Niklob lis-Segretarju Parlamentari responsabbli minn dan il-qasam, Sinjorina Rozien Kutajer, biex tagħmel ukoll il-preżentazzjoni tagħha. Grazzi ħafna Kummissarju Dalli, anzi tal-li sibt il-ħin fl-aġenda impenjattiva tiegħek sabiex tiltaqa' magħna bħala kumitat. Jiena provajt nieħu nota tal-affarijiet li semmejt u l-lista pratikament ma tispiċċaqat u dan juri anke x-xogħol kbir li qed tagħmel bħala kummissarju. Suġġett li partikolarment jinteressani anke għaliex naf li inti għamilt aċċenna li anke f'diversi tweets u interventi tiegħek huwa s-suġġett tal-gender pay gap u l-pay transparency. Naf li minnaħa tiegħek anke bħala kummissarju diġà aċċennajt dwar ix-xogħol relatat ma' dan u qegħdin nistennew anke li jkun hemm direttiva. Forsi tista' tina naqra aktar informazzjoni dwar il-ħidma tiegħek vis-à-vis dan is-suġġett. Grazzi ħafna. Nagħmlu rawndek. Grazzi ħafna lis-Segretarju Parlamentari Kutajjer, niklob li deputat mexxej tal-Partit Nazzjonalista David Aġus li wkoll qiegħed magħna hawnhekk biex jagħmel l-intervent tiegħu. Grazzi, Mr. Chairman, grazzi Kummissarju, napprezza ħafna preżenza tiegħek fostna u jien ingrazzjak talli ukoll tajtna overview tajjeb ta' dak li qed wettaq ftit xhur li b'diffikultajiet ukoll anke nħabba il-situazzjoni tal-Covid u koll anka mhux biss f'Malta imma anka fil-Europa. X'tat nagħmel żewġ jew tliet punti partikolari. Nifhem il-ħidma wkoll li wettqu il-membri parlamentari Ewropej tagħna u li naħseb li jkollhom ukoll b'xi mod jew ieħor anka relazzjoni ta' konsultazzjoni anka forsi miegħek. U wieħed mill-membri parlamentari Ewropej, David Kaza, naf li ħadem ħafna pereżempju dak li semmejt inti fuq il-Work-Life Balance Directive. Li minn hawnhekk ningrazzjah ukoll tax-xogħol li wettaq. Forsi xtaqtek templifika ftit. X'qed iżomm jew x'inhu huma diffikultajiet jew x'hemm pożittiv biex naraw din ittiva tidħol fis-seħħ. Hemm xi diffikultajiet partikolari naħa narawha forsi fis-sena dieħla iktar tiġi attwata mill-pajjiżi Ewropej. It-tieni punt li xtaqt nitkellem dwaru huwa dwar l-antirazziżmu, l-action plan ukoll. Jiena hawnhekk xtaqt norbot mhux biss ma' razziżmu manka ma' suġġett l-oħrajn, il-punt forsi li xtaqt niddiskuti anke miegħek l-edukazzjoni. Kemm importanti li bħala Kummissjoni Ewropea anke inti bħala Kummissarju Ewropew naħdmu flimkien anke mal-Parlament Malti, ma' parlamenti oħrajn biex ikonna edukazzjoni mat-tfal, mal-poplu in ġenerali.
jiena impressionat anka ċen hop ħafna jien l-sports kif f'dawla ħarsijat rajna żewġ teams tal-futbol joħorġu mill-ground f'logħba ta' ċertu portata Champions League għaliex kien hemm referee jew fourth official li għajjar coach jew assistant coach mod razzist. I was impressed li nara żewġ teams wieħed fl-Ewropa u l-ħor barra mill-Ewropa nserta wieħed Franċiż u l-ħor Tork jagħmlu din l-azzjoni pożittiva kif jien ħassejħilha jiena. U naħseb li allura fil-qasam sportiv anka fejn Black Lives Matter tara l-futbol Ingliż, naħseb tħallit impatt, rridu jew ma rridux, naħseb kien hemm awareness. Naħseb il-punt edukattiv huwa importanti ħafna, speċjalment f'dan is-settur, anka kontra razzizmu u anki suġġetti oħrajn li jintibat gender pay gap, etc. etc. Punt ieħor li xtaqt li tikkonfermanna anka mill-paper, ma nafx hekk din il-paper għaddiċ lill-kummissarju, il-brief li għandna quddiemna. Fil-brief li għandna quddiemna hawnhekk għaw mod ċar li kellek round table mal-European Public Service Union and the Socialists and Democrats. U għonek kien kiteb li inti during the same roundtable commissioner Dali also pointed out that regulatory powers on sexual and reproductive health services, including abortion, lie with individual member states. Ġifieri nixtieqek tikkonferma anki f'dan il-Kumitat Parlamentari fl-ħolli sunzjoni tal-pajjiż li kwistjoni tal-abort hija xi ħaġa li tkun deċiża mill-pajjiż minn Malta u mhux xi ħadd mill-Ewropa jgħidilna x'għandna nagħmlu. Grazzi l-Sur David Aġus li huwa wkoll deputat mexxej tal-Partit Nazzjonista. Issa nitlob l-Sur Ivan Bartolo li huwa l-kellimi ewlieni tal-Partit Nazzjonista għall-housing u l-esklużjoni soċjali u attiv ħafna fil-qasam soċjali kif kulħadd jafu hawn Malta. Fidejk Ivan. Grazzi Kummissarju, l-ewwel qed irid nifraħlek għal diversi punti li inti semmejt u jiena insegwi kun naf il-qalb tiegħek inti nafek minn żmien l-università u naf il-xogħol soċjali inti tagħmel anke għall-pajjiżna u anke għall-Unjoni Ewropea u ta' dan irid verament nifraħlek minn qalbi. Jiena l-unika konsern li għandi Kummissarju hija xi drabi ħafna drabi jixħtu del anke fuqek li titkellem fisam il-poplu, issu li semma anke l-kollega tiegħi l-Onorevoli Aġus dwar l-abort, dik hija I'm concerned about this issue. Ħafna drabi jgħidu imma din qed titkellem fisam il-poplu bliema jgħid u min tal-mandat u nixtieq ukoll tispjegali anke dwar dan. Hija mill-ġdid nerġa' nirringrazzjak tax-xogħol tiegħek. U nawguralek anki għal-ġid, mhux biss għall-Unjoni Ewropea, ma b'mod speċjali wkoll għall-pajjiżna. Grazzi Kummissarju. Grazzi lill-membri parteċipanti f'dan il-Kumitat Konġunt, jekk jogħġbok Kummissarju tista' tgħina l-tweġibiet tiegħek imbagħad jekk fil-każ naraw hawn xi iktar mistoqsijiet u narġgħu nagħmlu raw dieħor imbagħad ikollna l-konklużjoni tal-meeting. Grazzi. Grazzi ħafna, grazzi tal-mistoqsijiet u l-interventi tagħkom, jiena ovvjament nafkom sew, naf kemm huwa l-qalbkom dan il-qasam u ma naħseb jiena ma tistax tkun fil-Parlament u ma ġibx miegħek din il-perspettiva għaliex aħna kollha inħabtu l-bibin, u jien kont inħabbat il-bibin ukoll biex niltaqgħu ma l-elettorat aħna wara kollox hawnhekk rappreżentanti. Rappreżentanti tal-poplu u inti ma tistax tiġi f'din il-Kamra tad-Deputati tirrappreżenta l-poplu jekk ma tafx dak il-poplu x'irid, x'inhu jgħid, x'qed iweġġgħu, x'inhu huma d-diffikultajiet tiegħu jew tagħha. Ġifieri u dan li ġibtu intkom madwar dan il-mejda qegħdin issa nqabbluh ma' dak li qed isir fil-livell Ewropew. Għat-titjib tal-ħajja ta' dawn iċ-ċittadini għax wara kollox kemm intkom u kemm aħna qegħdin fix-xogħol tagħna biex intejbu l-ħajja tal-ħames mit miljun ċittadini li għandna fl-Unjoni Ewropea. U kulħadd kull membru stat jagħmel il-biċċa tiegħu għan-nies li hemm f'pajjiżu. Jiġifieri m'hemmx ħafna differenza fis-sens li intkom hawnhekk tikkonċentraw fuq il-popolazzjoni Maltija fl-Unjoni Ewropea nikkonċentraw fuq il-popolazzjoni tal-pajjiżi kollha tal-membri stati. L-Onorevoli Kutajjar
kelmet fuq il-kwestjoni tal-pay transparency, din hija xi ħaġa li anka Malta issa ilha ftit ukoll tiddiskuti. U nafu u kien hemm każijiet anka fl-NCPE li ġew imresqin quddiem l-NCPE ta' Malta fejn instab illi kien hemm diskriminazzjoni fil-privat issa li ngħidu bejn is-salarju ta' nisa u irġiel illi qegħdin jagħmlu l-istess xogħol. U kien hemm każijiet ukoll fejn ingħata rimedju għaliex instab mbagħad wara illi saret l-investigazzjoni illi din kienet realtà. Allura il-proposta tal-liġi illi ta' li qiegħda nkun qiegħda nippreżenta hija li jkun hemm aktar trasparenza. Fejn għaliex inti meta ħadd tmur ħanieħdu l-każ ta' Malta, meta ħadd tmur quddiem l-quality body. U isibu li għandek raġun, inti jista minn qed iħadmek jgħidlek mela jaħam morru l-qorti issa. Kien hemm każijiet fejn ġi rikonoxxut il-fatt li hemm din il-diskriminazzjoni u ingħataw rimedju immedjatament. Però jista' wkoll kif qiegħda l-NCPE li l-employer jista' jgħidlek ejja ħammorru. Mela ħadd qegħdin ngħidu, isma' ejja jkun hemm trasparenza, ħalli jkun aktar. Faċli illi jingħata dan ir-rimedju u jiġi indirizzat id-diskriminazzjoni illi hemm. Però din weħda mhux se tindirizza d-diskrepanza ta' 15% illi hemm across l-Unjoni Ewropea fejn tidħol din il-gap differenza li jitħallsu n-nisa u li jitħallsu l-irġiel. U għalhekk li semma l-Onorevoli aġuż il-Work-Life Balance Directive illi daħlet is-sena l-oħra, il-direttiva daħlet. Issa rridu naraw l-implementazzjoni għaliex dan jgħid li jkollok id-direttiva mbagħad ma nkunux viġilanti fuq il-membri stati biex naraw kif qed tkun implementata. Jiġifieri flimkien dawn issa sa nkunu qegħdin nimxu iżjed lejn li nagħlqu din il-gap illi hemm fis-salarji illi jaqilgħu n-nisa u illi jaqilgħu l-irġiel. Hija xi ħaġa li hija strutturali nistgħu ngħidu u allura mhijiex daqshekk faċli biex iċċaqlaqha u tindirizza, però qegħdin nagħmlu dak kollu illi nistgħu nagħmlu. Aħna dejjem rridu nimxu ma' trattat. So li tina li nistgħu nagħmlu it-trattat sabiex inkunu nistgħu nmexxu din il-politika l-quddiem. L-Onorevoli Aġuż għamel punt għalija importantissimu u ma nixbax naċċennaħ il-kwestjoni ta' l-edukazzjoni. U speċjalment ukoll l-edukazzjoni, l-sport fil-kwestjoni tal-antirazzizmu. Aħna meta varajna il-pjantazzjoni tal-antirazzizmu, morna mal-FIFA. Mhux hekk, fiqax FIFA UEFA mal-FIFA. Mat-tnejn. Qed naħdmu mat-tnejn, però dak il-partikolari mal-FIFA u kellna magħna FIFA legend, ma nintkom probabbli tafuh Imbon Pensa. Illi varajnija flimkien u qegħdin naħdmu ħafna miegħu f'dan il-qasam għaliex l-isport huwa mezz tajjeb ħafna kif titqajjem il-kuxjenza dwar ir-razziżmu u kif semmejt inti qed isir ħafna xogħol u anke b'eżempji prattiċi ta' kuljum illi ġaluna nirrealizzaw. Dak li kont qed insemmi qabel illi ir-razziżmu huwa strutturali li xi kultant laqas biss nindunaw illi qed jiġri dan u fl-iskejjel jiena fil-ħajja tiegħi l-oħra bħala ministru li kelli l-qasam tal-integrazzjoni kont immur fl-iskejjel u taż-żarnet u kont nieħu pjaċir niftakar darba minnhom l-iskola San Pawl il-Baħar jidhir li hemm għandek kull ġens ta' tfal hemmhekk u tarhom jilagħbu flimkien mingħajr
diskriminazzjoni ta' xejn. Huwa meta jibdew jikbru mbagħad u jiddispjaċini ngħid li xi kultant meta jmorru d-dar they unlearn dak li talmu l-iskola li l-ġenituri inkellmuhom b'ċertu mod fejn nibdew indaħlu fihom dan l-element ta' razziżmu, ħadd ma jitwieled razzist, insiru razzisti. U allura rridu naħdmu mat-tfal fl-iskola, inħalluhom liberi bħat-tfal fil-kindergarten illi innoċentament u mingħajr ħażen ta' xejn jilabu fl-imkien għaliex inti mhux il-kulur tal-ġilda tiegħek jagħmlek. Ekku, inti mhux il-kulur tal-ġilda tiegħek jagħmlek dak li inti l-azzjonijiet tiegħek, il-mod kif taġixxi, il-mod kif tħares lejn ħadd ieħor, dak li għandu jġib ir-reazzjoni, mhux jekk intix persuna b'diżabilità, jekk intix persuna illi inti sewda, jekk intix persuna LGBTIQ, jekk dawn mhumiex affarijiet, dawn l-affarijiet titwieled bihom, ma tista' tagħmel xejn inti titwieled, aħna nitwieldu kif nitwieldu. Mela r-reazzjoni tagħna għandha tkun skont inti x'qed tgħid, skont inti x'qed tagħmel, mhux skont kif twilidt. Għal dak m'għandikx kontroll fuqu. Jiġri hija importanti illi fl-iskejjel, però daqstant importanti wkoll il-ġenituri, għax inti għandek il-primary socialization illi hija fid-dar, secondary socialization illi hija fl-iskejjel. Però ma rridux illi dak li ntalmu fl-iskejjel meta mmorru d-dar inbidlulhom l-tfal għaliex aħna l-kbar preġudikati. Għax aħna insiru preġudikati biżmien, ma nitwildux. Jiġifieri hemm ħafna xi jsiru għalhekk ħriġna b'dan il-pjan ta' azzjoni għal kontra ir-razziżmu u nerġa' nisħaq kif qal l-Onorevoli Agius illi fl-isport għandna ħafna u ħafna x'nagħmlu. Ir-raġuni kulħadd ħares lej xi forma ta' sport, naħseb jew għandna ħanejtek inħares lej xi forma nara li. U hemmhekk huwa mod kif huwa medium li nistgħu nużaw sabiex niddirizzaw l-isport għandu jkun dak li jġibna rib xurxin, mhux li jifridna fuq bażi jiena niftakar imbon pensa għalli jiena għaddejt minn ħafna għalli jiena meta ta' 17 sena għalli kont ninżel fil-ground. Għalli ħlif sinjali ta' xadina ma kontxna, ma kienux jagħmluli għalli u jajruni xadina, għalli titkun vera b'saħħtek biex tirnexxi u timxi l-qoddim f'dan l-isport jekk tkun iswed. U din hija issa dan ta' meta kellu 17 sena naħseb kien qed jitkellem fuq in-90s. Imma din hija realtà li għadna narawha llum. Irridu naħdmu ħafna iżjed għax għadna narawha. Pal awareness hawn, però rridu ngħidu li ma spiċċaċ. Jiġifieri jiena meta tkellimt miegħu da u qed jgħid li l-esperjenza tiegħu ta' ġuvni ta' 17-il sena minn xi xadda biex sar il-leġenda li hu rikonoxxut għalija. Illum bata ħafna fħajtu, però li hemm tajjeb hija illi d-batija li għadda minna poġġija għal użu tajjeb sabiex nitalmu minna, sabiex hu qed jgħallem l-tfal iż-żgħar imur fin-nurseries, jitkellem magħhom u aħna bħala Kummissjoni Ewropea wkoll għażil nieħ u għażilna fejn huwa qiegħed jaħdem. Sabiex invaraw il-pjantazzjoni tagħna. Issa l-aħħar miżoġja kienet fuq sexual and reproductive health and rights. Kif qal l-Onorevoli Agius din hija kompetenza tal-membri stati. Aħna kif semmejt qabel fuq affarijiet oħra nimxu ma' trattat. Il-trattat iħalli il-sexual and reproductive health and rights fil-kompetenza tal-pajjiżi rispettivi.
Grazzi, Dr. Dalli, ma nafx kien fadallek ħin. Jekk kan nixxi round ħafif ieħor, forsi nibdew round l-aħħar grupp żgħir ta' mistoqsijiet jekk għandkom, jekk m'għandkomx nifqgħu għawx bla dubju is-segretarju parlamentari. Forsi mistoqsija aktar fuq aspett umana aktar milli fuq is-suġġetti li titrat inti bħala kummissarju, nafu kemm f'dawn l-aħħar seba' snin għamilt rivoluzzjonijiet b'saħħithom f'pajjiżna, mhux biss fejtlu liġijiet li taw drittijiet ċivili, iżda wkoll dejjem kellek il-kuraġġ li tiddiskuti temi skomdi u anke kontroversjali. Nafu li bħalissa għandek dawn iċ-challenges fuq livell Ewropew. U allura forsi tispjegalna ftit dwar id-differenza bejn il-politiku lokali u dik Ewropea f'dak li huwa suġġetti li huma anke ta' natura kontroversjali bħal huma anke drittijiet, LGBTIQ, il-kunċett ta' familja, etc. Grazzi ħafna, segretarju parlamentari. Dr. Dalli, jekk joġbok, wara li twieġeb lill-segretarju parlamentari tista' tagħmel konklużjonijiet remarki konklusivi tiegħek. Nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lil David Aġus, deputy tmexxej tal-Partit Nazzjonalist tal-li kien magħna, lil Ivan Bartolo u lil Rozzjan Kotajri, ma nixtieq nirringrazzja lilek li f'din il-xeddi u l-pakkjata li għandek sibt il-ħin u ġejt indirizza daw iż-żewġ kumitati tagħna. Grazzi ħafna. Fidejk, Dr. Dalli. Grazie, Onorevoli Ċelis. Minkejja li viziter, inħossni għed ħom ħafna għawnek u ħadgost ħafna meta għaluli mir-rappreżentanza tal-Unjoni Ewropea illi sankun edha niġi il-parlament, id-dibattejna ħafna u niħu gost illi niġi għawnek. Kummen zaħir, inti qed tagħmel unur lill-Malta u aħna nista' ngħid f'isem il-poplu kollu ninsabu gburin biex xogħol li qed tagħmel, anke meta naqraw fuq gazzetti barranin kemm qed tagħmel xogħol u kemm qed timbotta aġenda b'saħħitha, tagħmlin unur li għandna Maltija li qiegħda f'dan livell fil-Unjoni Ewropea li qed tagħmel ġid lill-Malta. Diġà kont qed tagħmel ħafna ġid bħala Ministru immissa wkoll fuq livell Ewropew qed tagħmlilna ħafna nur. U aħna gburin li għandha lilek li qiegħda timbotta anke isem il-pajjiż il-qoddim. Grazzi u biex nwieġeb għal dak li qalet l-Onorevoli. Kutajjar, vera, biex iġib it-tibdil tagħmel ukoll l-dewwa. Għax hawn ħafna milli jrid l-affarijiet li jibqgħu kif huma. Jiena nissuġġerilkom illi taraw il-poeżija ta' il-poeta McKay fejn jgħid dan illi min jiftaħar illi m'għandux dewwa. Ifisser li qatt m'għamel xejn f'ħajtu. Min jaħdem biex ibiddel l-affarijiet, żgur sa jkollu l-dewwa. Għax il-bidla mhix xi ħaġa, kulħadd jippreferi jibqa' fiż-żona ta' komfort tiegħu jew tagħha u jħalli l-affarijiet kif huma, għaliex speċjalment min qiegħed tajjeb. Allura inti meta trid biddel l-affarijiet ħalli ħadd ma jibqa' lura, inti tara illi jkollok ħafna min jikritikak, però din il-kritika anka bħala parlamentari hawnhekk sa ngħidu mhux qiegħda nippritikalkom għax jiena kont parlamentari u kont ministru. Il-kritika ħallija ssaħħaħkom, mhux twaqqafkom milli tagħmlu. Ovvjament sakemm din tkun kritika kostruttiva u kritika bis-serjetà dik għandha dejjem issaħħek. U li fil-ħajja jidik li inti jkollok l-dewwa ifisser ukoll li inti qed tagħmel affarijiet li ċertu nies iħossuhom skomdi bihom. U għal dak li kont qed tgħid inti Rozien, jiena inħares lejn ir-riżultati. Ix-xogħol illi ftit li kelli bħala Ministru, jiena x-xogħol tiegħi kien dejjem illi inbiddel il-karigi illi ingħatajt. U jekk inħarsu lejn il-qasam tad-drittijiet tal-nisa, x'inhuma r-riżultati? Jiena nieħu gost illi l-Aġenzija Ewropea tal-Ugwaljanza ħarġet fl-istudju li għamlet fuq dawn l-aħħar 10 snin illi Malta hija wieħed mit-tliet pajjiżi membri stati illi l-iktar li għamlu avvanz b'mod maġġel fil-qasam ta' drittijiet tan-nisa.
f'dan l-aħħar 10 snin. Jiġifieri jiena hemmhekk ngħid mela bil-policies, bil-politika, bil-leġiżlazzjoni illi imxejt biha għax issa ħajkolli nkun personali hawnhekk f'dawn l-aħħar 10 snin parti kbira minnhom kont jiena l-persuna responsabbli għall-drittijiet tan-nisa għandna dan ir-riżultat. Jekk inħarsu biex nagħti eżempju ieħor lej id-drittijiet ta' nies LGBTIQ li hemmhekk ukoll fl-indiċi Ewropew tal-ilga Malta għandha l-ewwel post. Issa dawn mhix qegħdin ngħiduhom aħna biex nilbsuhom bħala xirixa fil-kappell tagħna, dan ifisser tibdil konkret fil-ħajja tan-nies. Dan ifisser illi hemm nies illi illum qegħdin jgħixu aħjar. U dik hija l-intenzjoni tagħna bħala politiċi, bħala ministri, bħala membri parlamentari, bħala kummissarju, jiena x aħna l-kummissarji politiċi wkoll nagħtu d-direzzjoni politika tal-Unjoni Ewropea, inħarsu dejn ir-riżultati u ngħidu mela b'dak li għamilna hemm aktar nies illi llum qegħdin jgħixu ħajja aħjar. U jiena dak huwa l-qofol tiegħi meta nqum fil-għodu ngħid x'ħan għamel illum biex anke jekk inkun hemm persuna waħda u li llum qiegħda tgħix ħajjita aħjar. Ngħid mela jiena ix-xogħol tiegħi qiegħda nagħmlu. Doktor Lalli, mis-segretarju parlamentari tistaqsik l-aħħar mistoqsija. Jien qatt ma nixba' nitkellem u nisma' lill-kummissarju jgħidu li tiegħi u taf. Ħafna drabi, speċjalment hawn Malta nagħu argumentaw qishom li jkollna drittijiet ugwali. Qishom b'xi mod li nagħtu drittijiet li xi ħadd qegħdin nirfsu fuq drittijiet ta' xi ħadd ieħor. Qisha xi paj u jekk jiena ħanati biċċa minn din il-pajjiż xi ħadd ifisser li ħan iħu inqas pajjiena. X'taqtek tiftaħ ftit fuq dan is-suġġett ilha li x'nafu kif mhux biss hija mentalità tal-poplu hemm barra imma hux uħud anke inkluż f'din il-binja tal-Parlament illi bħal donnu jirraġunaw b'dan il-mod. Forsi messaġġ konklusiv tiegħek anke dwar dan it-tip ta' mindset li m'għandix dubju li ma taqbilx fih. Grazzi l-Onorevoli Kutajjer, Kummissarju. Ugwaljanza hemm għal kulħadd. L-ugwaljanza hija infinita. Jiena ma tistax tgħid inti għax ħadd tagħti dritt lil xi ħadd sa tnaqqas, inti l-ewwel ħaġa li għandek tara. Illi meta qed taħdem għal dritt, toqgħod attenta li ma tirfisx id-drittijiet l-oħra illi diġà hemm, li ma tirfisx id-drittijiet ta' ħadd ieħor. Dak huwa prinċipju bażiku illi inti għandek id-dritt u l-libertà li timxi l quddiem f'ħajtek li tilħaq il-potenzjal kollu tiegħek sakemm ma tirfiss id-drittijiet ta' ħadd ieħor. Però drittijiet u l-ugwaljanza hija infinita, mhijiex zero sum, imma illi rridu naraw illi ħadd ma jibqa' lura, l-ebda persuna ma tibqa' lura u li naħdmu sabiex fis-soċjetajiet tagħna kull persuna tista' tilħaq il-potenzjal kollu tagħha. Grazzi tal-li onorajtna bil-preżenza tiegħek, kull darba li tħoss li għandek x'taqsam magħna aħna open invitation dejjem nieħdu pjaċir illi naġġornaw anke l-pożizzjoni tagħna u d-direzzjoni Ewropea. Nawgurawlek ħafna suċċessi anke fuq il-qasam Ewropew meta kont hawn Malta l-poplu kollu jaf kemm għamilt suċċessi lokalment. Nawgurawlek illi tkompli dan is-suċċessi għal ġid tal-poplu Ewropew kollu. Grazzi tal-li kont magħna.